Għamilna progress, iżda baqa ħafna fejn iridu nitalmu bħala soċjetà fejn jidħlu drittijiet ta' persuni b'diżabilità. Sostna dan il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt sessjoni tal-Parlament tal-kulħadd. Illum biddilna l-kelma isna biex nagħmlu eżerċizzju magħna infusna ta' political correctness u ngħidu diżabbli. Asma' dik ma naqbelin. Abbiltajiet, mhux diżabbiltajiet partikolari. L-isfida tas-soċjetà hi li tfittex l-abbiltà ta' kull persuna. U tkun naqset is-soċjetà jekk ma ssibx dik l-abbiltà. Mela jekk xi ħadd huwa nieqes mid-dawl ngħidu aħna. Forsi jkun nieqes mid-dawl imma għandu viżjoni aqwa minn tiegħi. Forsi jkun hemm xi ħadd illi ma jafx jesprimi ruħu jew jitkellem. Imma forsi għandu idejat ħafna aqwa minn tiegħi. Meta nofru li taħbiberija fil-konfront ta' persuni b'diżabilità ifisser li qed ninkluduhom fis-soċjetà u dan nistgħu nagħmluh mingħajr ma nitħassru lil dak li jkun. Kont immur jien meta kont għadni tfal għax hekk kienu jgħalmuna biex ngħinu biex nimbuttaw il-wheelchair. U jien kont naħseb illi qed nagħti. Għaddew iż-żmien u bqajt nagħmel dak il-ġest. Sallum kemm ħadd jien xta dak il-persuna li jaf minnu lili huwa bil-ferm ikbar u isbaħ minn dak li tajt lilu. Jien kull ma milt imbuttajt. Imma ħadd lura ħbiberija, ħadd lura pariri, ħadd lura persuna uman li sallum sal-ġranet li għaddew ikun hemm meta jidirlu illi jien l-iktar ikolli bżonnu. Waqt is-sessjoni Parlament tal-kulħadd li għalija pparteċipaw diversi persuni li jaħdmu fil-qasam tal-persuni b'diżabilità fost l-oħrajn, ipparteċipat id-Deputat Nazzjonalista Marija De Gwara. Min-naħa tagħha jispjegat li rridu nammettu li minkejja li ngawdu l-istess drittijiet, persuni b'diżabilità huma żvantaġġati meta mqabbla mal-bqija tal-popolazzjoni u allura jeħtieġ li dan il-fatt inżommu dejjem quddiem għajnejna meta jgħaddu liġijiet ġodda.